Nilqakom għal dana it-tieni programm infakkarkom li qegħdin nitkellmu sensiela li semmejnija meta jiġi l-Ispirtu tal-Verità u qed ngħidu li meta jiġi l-Ispirtu Santu jammar fina huwa l-Ispirtu Santu li jiggwidana lejn il-kelma t'Alla. Fil-fatt għedna fl-ewwel programm li l-Ispirtu Santu huwa il-gwida u it-Tora hija il-boxla. Meta aħna fil-ħajja tagħna mitlufin, meta forsi niżgarraw fil-ħajja tagħna jew nkella aħna ma nafux l-Alla u rridu nsiru nafu lill-Alla biex inti ssir taf lill-Alla biex inti toqrob aktar lejn Alla biex inti ssir taf aktar minnu Alla, l-Ispirtu Santu li huwa l-Ispirtu t'Alla ser jresqek lejn il-kelma tiegħu. Lejn il-kelma tiegħu qed ngħid lejn liġi, lejn it-Tora, jiena ma noqgħodx immeċlaq, ma noqgħodx imlaqlaqa, ma noqgħodx nomoda, dik hija l-verità. Il-liġi, issa u ħafna li beżżaw bil-liġi u ħafna kif issemmilhom il-ktieb tat-Tora isiru pjuttost demoni u jibdew jgħiduluk b'kull kwalità ta' titlu ma jimpurtax. Il-verità hija dik. Jaxua qal, ikun aħjar għalikom jekk jiena mmur għax meta jiġi l-Ispirtu tal-Verità imexxikom fil-verità kollha. U għedna fil-programm ta' qabel, allura il-verità x'inhi? Issa dik irridu naraw x'inhi jekk l-Ispirtu Santu ser imexxina fil-verità. Irridu nkunu nafu din il-verità x'inhi biex inkunu nistgħu niddixxernu. Isma' l-Ispirtu fuq dak li qed jgħid l-Ispirtu jiena qed nimxi jew dak li forsi li qed jgħallimni ir-raj spiritwali tiegħi. Għax hemm differenza. Hemm differenza bejn dak li jgħidlek l-Ispirtu għal dak li inti tħoss emozjonalment meta tisma' xi ħadd ikellmek. Mhux bil-fors ikun ġej mill-Ispirtu, speċjalment meta bħalma ħafna illum għalliema tal-kelma t'Alla jgħalmu li m'għadniex taħt il-liġi, m'għadniex taħt it-Tora, u allura l-mistoqsija bħalma diġà minnija fl-ewwel programm, inti għandek tistaqsilek innifsek mela jiena jekk l-Ispirtu Santu mhux qed jigwidani lejn it-Tora, x'i spiritu għandi ġo fija? Imma il-mistoqsija f'dana il-programm hija di. Jekk l-Ispirtu Santu meta jiġi se jmexxina fil-verità, x'inhi il-verità? U biex inkunu nafu x'inhi il-verità m'hemmx ktieb isbaħ u aħjar mill-ktieb tas-Salmi. Il-ktieb li kiteb David illi fih f'ħafna mis-Salmi David jitkellem fuq il-liġi, David jitkellem fuq it-Tora. Fil-fatt xi ħaġa li nixtieq ngħid hija illi jekk inti wieħed minn dawk li temmen li m'għadniex taħt il-liġi, jekk inti wieħed minn dawk illi ma temminx li llum għad irridu nżommu l-jum tas-Sibt Qaddis, jekk inti wieħed minn dawk li llum temmen li tista' tiekol kollox kost il-mart li tista' ġġib, jekk inti wieħed minn dawk li tiċċelebra l-festi pagani bħal Milied u Easter u St. Valentine's u ma tiċċelebrax is-seba' festi tal-Mulej, allura inti tista' taqbad il-ktieb tas-Salmi kollu u tarmih minn ġol Bibja tiegħek. Il-għaliex inti ma temminx dak li qed jgħid David, ma temminx dak li kiteb David u dak li kiteb David għax hija l-kelma t'Alla hija għaddejjem. Ejja ma nagħmlux inġubu skużi illi llum tneħħi l-kelma liġi, l-kelma Tora u tpoġġi l-kelma Ġesu, ma jagħmilx sens. Il-kelma tgħid l għandek iżżid u laqqas għandek itnaqqas minn dak li hemm miktub. Fi għandek il-kelma Tora, fi għandek il-kelma liġi, fi għandek il-kelma kmandamenti u praċetti, dik tittaqra u dik fuq dik tittimxi. Min-naħa l-oħra nafu, mela le, Jaxua huwa it-Tora magħmul bniedem. Anke jekk ħataqbad il-kelma Tora u tneħħiha u tikteb Jaxua minn floka, Jaxua huwa t-Tora magħmul bniedem. Xorta l-istess affarijiet li qal David qal, qatt ma qal xejn bil-maqlub kontra dak li kteb David. Imma ejja ħanaraw allura ngħaddu l-mistoqsija tal-lum, x'inhi l-verità li fuqha rridu nimxu? U biex nirrispondu din il-mistoqsija inħallu l-kelma t'Alla tirrispondina niftħu il-kelma t'Alla f'Salmi 119 vers 105. U vers 105 ta' Salmi 119 jaqrek. Imnara għal-riġlej għal-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Kelma oħra għal-imnara hija fanal. Fanal li juri triq fejn irridu nimxu. Mela x'qed jgħid David? David qed jgħid
Il-kelma tiegħek mulej, il-liġi tiegħek, it-Torah tiegħek hija id-dawl, il-fanal li jagħmel id-dawl u jurini it-triq fejn irrid nimxi. Mela meta jiġi l-Ispirtu, x'se jurik? L-Ispirtu huwa d-dawl. L-Ispirtu huwa dak li se jgwidak. U jekk se jgwidak fil-modija biex timxi fil-modija, l-Ispirtu ħejgwidak lejn il-liġi tal-Alla, lejn it-Torah. Fuq dik irridu nimxu. Meta David kien qed jgħid imnara għar-riġlejja l-kelma tiegħek, għalli ma kelma kien qed jirreferi għal dak li kiteb Mattew, għal dak li kiteb Mark, għal dak li kiteb Luqa, għal dak li kiteb Ġwanni. Żgur le, għax kienu għadhom ma nkitbux, kienu għadhom aqqas biss eżistew. David għex ormai xi 500 sena qabel Kristu. Iver il-Vanġelu, t-Testament il-ġdid, kien għadhom ma nkitibx. Mela, għalli ma kelma David kien qed jirreferi meta qal imnara għal riġlejja l-kelma tiegħek. Mhux ovvja li kien qed jitkellem fuq il-liġi, fuq it-Torah. Il-kelma oriġinali fl-Ebrajk hekk taqra imnara għal riġlejja it-Torah tiegħek. Bil-kelma, bil-Malti, dik il-kelma Torah għamilniha kelma. Imma David għat-Torah kien qed jitkellem għal-liġi ta' Alla, dik il-liġi li ħafna illum fil-knejjes magħmulin mill-Amerika, mibnin ġewwa l-Amerika, jgħidu isma' illi illum m'għadniex taħta. Ħaġa tal-biża' imsiken daw in-nies li jridu jaqgħu għall-ġudizzju ta' Alla. Imsiken, meta inti qed tgħid illi m'għadniex taħt il-liġi ta' Alla, qed naraw illum nfakkarkom dan il-programmi qed jiġu rekordjati fil-perjodu fejn COVID-19, coronavirus, qed iħalli impatt kbir fid-dinja, qed naraw l-ekonomija waslet anke biex tikkollassa, naraw popli kbar f'paniku sħiħ minħabba dak li qiegħed jiġri, imma min-naħa l-oħra l-Alla xorta rridu ngħidu isma' aħna ma rridux neqgħu taħt il-liġi tiegħek. Ejja ħankomplu. Araw xi jgħid anke ħammorru Salm wieħed. Illa li Salm wieħed li huwa qasir ħafna, mhux se naqraw kollu xorta ta' folja huwa qasir, imma Salm wieħed huwa interessanti ħafna għal min jgħid illi llum aħna m'għandniex taħt il-liġi. Ejja ħanaraw x'jgħid Salm wieħed. Ħini il-bniedem li ma jimxix mal-femmit tal-ħżiena u le ma jieqaf fit-triq il-ħatjin u le ma joqgħodx fil-laqat tal-kesħin iżda fil-liġi tal-mulej l-għaxqa tiegħu. Din hija waħda mir-raġunijiet il għaliex jiena irrid nimxi mal-liġi tal-Alla. Jiena nagħżel li nimxi mat-Torah. Il għaliex għax qed jgħidilna. Qed jgħidilna David stess li kien huwa dak il-bniedem li ħsiebu l-għaxqa tiegħu lejl u nar jaħseb fil-liġi ta' Alla. U meta inti tibda taħseb fil-liġi ta' Alla bħalma qal David stess huwa l-Ispirtu Santu li joħorġok minn ġol laqat tal-kesħin. Joħorġok minn dawk il-laqat tal-kesħin u l-mulej jisseparak u jqazzek u ġifieri jaqtak għalih. Meta inti qed timxi fil-liġi ta' Alla. Dana mhux qed ngħidu da qed jgħidu David. Jekk inti ma taqbilx ma dak li qed jgħid David tista' tarmi Salm wieħed u ma tħares aktar lejh. Ejja ħankomplu ħda s-Salm, ara vers 3 xi jgħid. U bħal siġra mħawla ħdejn ix-xija ilma li tagħti frotta f'waqta u l-weraq tagħha ma jibdilx kull ma jagħmel joħroġ tajjeb. Mela, da qed jgħidilna li meta David qed jgħidilna milli meta inti timxi mal-kelma tal-Alla, meta inti timxi mat-Torah, meta inti timxi mal-liġi tal-Alla, meta inti żżomm il-kmandamenti tal-Alla, inti f'dak li tagħmel ser tirnexxi. Alla jbirkek. Hemmhekk ibirkek Alla. Meta inti timxi mal-liġi tiegħu. David qed jgħidulna affarijiet illi nitħaq meta nibda nisma' min jgħid illi llum m'għadniex taħt il-liġi. Din hija barka li Alla wedna permezz ta' David. Jekk inti timxi fil-liġi tiegħu, Alla qed jgħid isma' jiena imbirkek. Meta spiċċat din il-barka? Meta wafqet din il-barka? Ma spiċċax din il-barka
Għad ma wafqet din il-barka, għadha tot sal-lum. Inti, il-fatt li temmen f'Jaxua, il-fatt li inti mimli bl-Ispiritu Santu, suppost inti sta tiġi gwidat biex timxi ma fil-liġi talla. Jekk m'intix gwidat biex timxi fil-liġi talla, jekk inti gwidat biex temmen li m'għadniex taħt il-liġi, allura inti mhux veru għandek il-Jaxua jgħix ġo fik u mhux veru għandek l-Ispiritu Santu jgħix ġo fik. Illa għaliex l-Ispiritu Santu mhuwiex giddieb u ma jistax jagħmel bil-maqlub ta' dak li qal. Ma jistax kollok l-Ispiritu Santu fik u jgħidlek isma' llum m'għadniex taħt il-liġi ta' dak mhux l-Ispiritu tagħna. Huwa l-Ispiritu għarrieq, huwa spiritu ħażin tal-bniedem li taħtu qiegħed tpoġġi u tirċievi dan it-tip ta' tagħlim għarrieq. Kif nafu li dan it-tagħlim qatt ma nbidel? Din mhix xi ħaġa li qed nivvinta jiena. Nara bħalma qed taraw qed nikkwotalkom mill-kelma talla x'Alla qiegħed jgħid. Imma ħafna forsi attakkawna għax intom dejjem fl-Antik Testament titkellmu, ovvja l-kelma talla tinsab fl-Antik Testament. Jaxua fit-Testament il-ġdid ikkonferma dak li hemm miktub fit-Testament l-Antik. Laqqas jiena meta kont nattendi Knisja Evanġelika dejjem hekk tallimt. Illi t-Testament l-Antik huwa kien jipponta ta' x'ser jiġri fit-Testament il-ġdid u t-Testament il-ġdid huwa bell tat-Testament l-Antik. F'kelma waħda t-Testament il-ġdid u t-Testament l-Antik huma ħaġa waħda. U ma jistax wieħed jibdel il-ieħor imkien qatt fl-ebda vers, fl-ebda kapitlu, fl-ebda Vanġelu u fl-ebda ittra ta' xi apostlu. Imkien ħadd qatt ma bidel dak li Alla qal huwa qal dejjem. Imma biex inwaqqgħu l-argument ta' ħafna li jgħidu intom titkellmu biss fit-Testament l-Antik. Ejja ħa naraw x'qal l-Apostlu Pawlu fit-Testament il-ġdid. U l-Apostlu Pawlu huwa l-ikbar teologu li għandha l-Knisja llum, mhux biss Kattolika, imma anke dik Evanġelika. Illa għaliex il-Knisja Evanġelika tikkwota ħafna xi jgħid Pawlu biex twaqqa' l-liġi. Imma ejja ħa naraw Pawlu issa x'qed jgħid. Infakkarkom dalgħu fit-Testament il-ġdid issa. U nitlobkom tmorru miegħi fil-ktieb tat-tieni Timotju, il-ktieb tat-tieni Timotju, it-tieni ittra li Pawlu kiteb lil-raj spiritwali Timotju. U mmorru fit-tieni kapitlu vers 15. Mela, it-tieni Timotju, it-tieni kapitlu vers 15. Jara hekk. Għamel mill-aħjar biex iġġib ruħek quddiem Alla bħala ħaddiem li għadda mill-prova. Bħala ħaddiem li m'għandux mniex jistħi li jxandar bir-reqqa il-kelma tal-verità. Emmi, għal xi xidu naħdmu nistinkaw aħna biex inxandru bir-reqqa il-kelma tal-verità. U qed naraw il-kelma tal-verità x'inhi. Qed naraw li l-verità hija l-liġi tagħna, it-Torah. Meta Pawlu kien qed jitkellem fuq il-kelma tal-verità, għal ma kelma kien Pawlu qiegħed jirreferi. Nerġa' ngħidilkom, fi żmien Pawlu kien għadu ma nkitibx it-Testament il-ġdid. Waħda din l-ittra li qed nikkwotaw hija waħda minn dawk l-ittri ġifieri kienet għadha qed tinkiteb. Jew kienet għadha kif inkitbet. Mela Pawlu għal ma kelma ta' verità kien qed jirreferi. Kien qed jirreferi għat-Torah. Kien qed jirreferi għal-liġi. Kien qed jirreferi għall-ewwel 5 kotba ta' Mosè u għall-kitbiet tal-profeti. Għal dawk kien qed jigwidah, mela x'kien qed jgħidlu Timotju? Kien qed jgħidlu qgħod attent. U ara u qis li ma jkollux minn xi tistħi fuq dak li studjajt u li xandar bir-reqqa dak li inti dejjem tallimt. Di aħna naraw ta' skrittura miktuba hawn. Issa naraw Timotju x'kien tallem, x'kien studja, fuq x'qed jitkellem Pawlu hawn. Argument ieħor. X'inhi l-kelma tal-verità li għalija kien qed jirreferi Pawlu? Ħanerġgħu morru fil-ktieb tas-Salmi. Illa Pawlu minn hemmhekk kien qed jikkwota mit-Testament l-Antik dejjem f'kull ittra tiegħu dejjem Pawlu kwota mit-Testament l-Antik. Araw Pawlu.
Ejja ħanaraw il-ktib tas-Salmi xi jgħid fuq x'inhi l-verità. U din darba ħammorru fil-ktib tas-Salmi l-istess Salm 119 vers 160. U jaqra hekk. Is-sewwa tiegħek il-qofol ta' kelmtek għal dejjem id-digriti tal-ġustizzja tiegħek. Mela, is-sewwa tiegħek il-qofol ta' kelmtek. Alla ma kelma qed jitkellem David hawn għal-liġi, għat-Tora. Imma biex nerġgħu inkunu ċerti fuq x'qed nitkellmu se nerġgħu morru fit-Testament il-Ġdid. U din darba issa ħnikwotaw il-Ġwanni. L-Apostlu Ġwanni, kapitlu 17, vers 17, fejn jaqra hekk. Hawnhekk qed naraw f'dan il-kapitlu Ġwanni 17, vers 17 qed naraw il Jaxua jitlob lill-Alla l-Missier biex iħares il-poplu tiegħu, lin-nies tiegħu, lili u lilek, il-dawk li verament huma tal-Alla l-Missier. Mhux biss l-apostli manke li d-disċipoli li aħna suppost aħna disċipli. Aħna naraw Jaxua x'talab lill-Alla l-Missier għalina. Ġwanni 17, vers 17. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jiena m'iniex tad-dinja. Għaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek hi verità. Issa dan huwa Jaxua. Jaxua stess li qed jgħid isma' mulej, il-kelma tiegħek missier, il-kelma tiegħek hija l-verità. Dak li inti għad fit-Torà, dak li inti ktibt fil-liġi, dak li inti ktibt fil-kmandamenti, dik hija l-verità. Permezz ta' dawk titqaddishom. Jiġifieri permezz tat-Torà aħna nistgħu nkunu isseparati għal Alla. Mela meta inti għadek qed temmen illi m'intix taħt it-Torà, inti m'intix taħt il-liġi ma tistax tkun isseparat għal Alla il-Missier. Ma tistax tgħid inti Kristjan u ma timxix mal-kelma tal-Alla. Il-fatt li inti Kristjan ma jfissirx li inti separat maqtuħ għall-Alla, jekk inti għadek qed tissuppervja, jekk inti għadek qed tissabbat saqajk, jekk inti għadek qed tinnega illi illum aħna ma nimxux taħt il-liġi tal-Alla. Ma tistax tgħid jiena Kristjan u tgħix fid-dnub. Jekk inti qed tgħix fid-dnub, m'intix Kristjan, anzi qed tikser kmandament ieħor illi jgħid issemmix l-isem tal-Alla fil-batal, issemmix l-isem tal-Alla fil-batal ifisser toħx tgħid jien Kristjan. U mbagħad tagħmel dnub. Allura xi Kristjan int? Dak li jfisser dak il-kmandament. Imma ejja ħankomplu. Qed naraw allura biex inkunu qaddisin, biex inkunu isseparati, anke skont it-talba ta' Jaxua stess, irridu ngħixu il-verità, irridu ngħixu it-Tora. Jaxua stess qed jgħid qaddishom bil-verità. Il-kelma tiegħek hija il-verità. U nerġgħu allura immorru f'Salm 119, vers 142 din id-darba fejn jaqra jkara. Ġustizzja ta' dejjem, il-ġustizzja tiegħek u sewwa il-liġi tiegħek. Mela David qed jgħidlu lill-mulej il-liġi tiegħu it-Torà hija sewwa. U mbagħad jiġu dan ħafna ħanibdew mill-Knisja Kattolika. Tiġi l-Knisja Kattolika illi warbet totalment il-liġi tagħna u dejjem għalmet affarijiet bil-maqlub, u mbagħad jiġi waħda mill-frijaj tagħha, waħda minn Ulieda, il-Knisja Evanġelika, illi tgħidilna isma' illi aħna llum m'għadniex taħt il-liġi. Il-liġi hija saħta, jekk inti qed iżżomm il-liġi, inti misħud. Mela David kien misħud. David, il-bniedem li Alla l-aktar kienu ħobbu daqs il-mimmi ta' għajnejh lil David. David qed jgħidlu sewwa l-liġi tiegħek. Mela, kif kienu ħobbu daqshekk il-David? Jekk David kien misħud għax kienu ħobb il-liġi. Imma qed taraw kif dawn l-argumenti ma jreġgħux ħbib tiegħi. Qed taraw kemm intom imqarqa meta qed tisimgħu dan it-tagħlim li jgħid isma' illum aħna m'għadniex taħt il-liġi. Ejja ħankomplu. Bħalma qed taraw, il-kitbiet ta' David kollha jitkellmu, jispjega u jfakkarna x'inhi il-verità. F'Salm 119 jgħidilna li l-verità hija il-kmandamenti, il-liġi, il-preċetti, l-istruzzjonijiet, it-Torà. Dawk kollha
huma il-verità. Sejħilhom x'issejħilhom, sejħilhom li trid. Imma dana mhux biss David jgħidu. Jgħidu anke l-Apostlu Pawlu. Nerġgħu d-darba issa mela l-ewwel rajna Pawlu x'qal lil Timotju. Issa ħammorru fittra oħra differenti. Issa ħammorru f'littra li Pawlu kiteb lir-Rumani u nitlobkom tmorru miegħi f'littra tar-Rumani it-tieni kapitlu vers 19, it-tieni kapitlu vers 19 ta' litra tar-Rumani illi jaqra hekk. Int li int perswas li taf tmexxi lill-omja, li int id-dawl fid-dlam, li int mallem tal-boloħ, mallem taż-żgħar, li għandek l-erf u l-verità fil-liġi. Hawnhekk ħanitfa' bomba ħbib tiegħi. Hawnhekk ħanitfa' bomba u ħanifqa' bużżieqa kbira fil-Knisja Evanġelika. Hawnhekk Pawlu qed jitkellem fuq l-allima, dawk li jgħallmu l-kelma tal-Alla, rajja spiritwali, pastors. Għalax qed jgħidilhom, int li int perswas li taf tmexxi lill-omja. Biex tmexxi lill-għami tkun ovvja il-leader, tkun il-pastor, tkun ir-rej spiritwali biex tmexxi il-dawk li għadhom qegħdin fid-dlam. Int li int perswas li taf tmexxi, li int id-dawl fid-dlam. Jekk inti għandek il-verità ġo fik, suppost li inti id-dawl fid-dlam. Int li int mallem tal-boloħ. Mallem tal-boloħ xi ġifieri, ġifieri qed tallem lil dawk in-nies li ma jemmnux f'Alla u qed tallimhom fuq Alla biex jersuqu lejh u jemmnu fih. Int li għandek l-erf u l-verità fil-liġi. Mela, biex tkun mallem x'qed jgħid l-Apostlu Pawlu hawn, qed jgħid irid ikollok l-erf tal-verità u tal-liġi tal-Alla. Mela, għajdu li intom. Dana il-messaġġ ta' Pawlu għal minu żgur mhuwiex għall-Knisja Evanġelika, għax il-Knisja Evanġelika tgħid li maħniex taħt il-liġi. Mela dana li qed jikteb Pawlu fl-ittra tar-Rumani, l-istess ittra li huma jikkwataw biex iwaqqgħu il-liġi, Pawlu qed jgħidu stess, suppost li inti għandek l-erf tal-verità u tal-liġi, fejn hu l-erf li għandhom daw il-mexxejja, daw ir-rej spiritwali, meta jgħidu aħna maħniex taħt il-liġi. Lil Timotju, x'qallu Pawlu? Qallu wkoll sabiex jaraf juża it-Torà, il-liġi tal-Alla bil-għaqal. Infakkarkom qed nitkellmu fuq Pawlu l-kbar teologu tal-Knisja, qed nitkellmu fuq l-Apostlu Pawlu fit-Testament il-ġdid. U se nerġgħu immorru fit-ktieb tat-tieni Timotju. Nerġgħu mmorru miegħi. It-tieni Timotju kapitlu 2 vers 15. U jaqra hekk. Tħabat biex tidher quddiem Alla bħala wieħed moddi bħala ħaddiem li m'għandux imnix jistħi li jqassam bir-raqqa l-kelma tas-sewwa. Reġa' qalilu jiena ngħid ħbib tiegħi bħalma qed jgħid Pawlu lil Timotju qed ngħid jien m'għandix minn xiex nistħi li ngħid illi jiena nimxi mal-verità, illi jiena nimxi mal-kelma tal-Alla, illi jiena nimxi mat-Torà. M'għandix minn xiex nistħi. Din hija istruzzjoni ta' Pawlu. M'għandekx minn xiex tistħi tgħid li inti timxi fil-verità. Istħi għid li illum aħna m'għadniex taħt il-liġi, m'għadniex taħt il-verità. Dak għandu għalfejn jistħi. Ejja ħalli naraw kemm importanti il-liġi tal-Alla ħbib tiegħi. U immorru flimkien fil-ktieb ta' Deuteronomju din id-darba, il-ktieb ta' Deuteronomju fl-Antik Testament, nerġa' ngħidilkom id-Deuteronomju infakkarkom huwa il-ktieb imsejjaħ id-djarju ta' Mosè. Il għaliex jekk intom taqraw dan il-ktieb issibu li fih ħafna stejjer irrakkontati milli diġà rajna fil-kotba ta' qabel, imma dan huwa fejn Mosè kien jirrikordja dak kollu li kien għadda minnu u ħallih għall-poplu ta' warajh. Ħanaqraw bejn waħed uħor 7 vrus, għalhekk ngħidilkom biex tmorru fil-ktieb ta' Deuteronomju,
kapitlu 17 u ħanaqraw minn versi 14 sa 20. U daw jaqraw hekk. Meta inti tasal fl-art li se jagħtik il-mulej Alla tiegħek u toħodha u tagħmar fiha u tajt ħanagħmel fuqi sultan bħal ġnus kollha ta' madwari. Inti tagħmel sultan fuqek lil min jaħtru il-mulej Alla tiegħek. Min qalb ħutek għandek tagħmel is-sultan għal fuqek? Ma tistax qiegħed fuqek wieħed barrani li mhux minn ħutek? Biss m'għandux ikollok qatt kbir ta' żwiemel biex ma jreġġax il-poplu lejn l-Eġittu. Biex ikattar iż-żwiemel għax qalilkom il-mulej m'għandkomx treġġgħu tmorru iżjed f'din it-triq. Nafu li l-Eġittu hija t-triq. L-Eġittu hija tipoloġija ta' dnub u Alla qed jgħidilna terġgħux tmorru lura fid-dnub. Issa li naberktkom, issa li qed tistanaw, terġgħux tmorru lura fil-ħajja li kontu qabel dak li qed jgħid il-mulej hawnhekk. Ħankomplu. Vers 17 wasalna. U m'għandux ikollkom ħafna nisa biex ma ddurx qalbkom u fidda u deb ma jkollokx bil-bosta. U meta joqgħod fuq it-tron tas-saltna tiegħu jiktbulu fil-ktieb tnennija ta' din il-liġi minn fuq dik li hemm għand il-qassisin il-Leviti. Interessanti għax fuq daħan nitkellmu. U tkun dejjem għandu u jaqra fiha il-jiem kollha ta' ħajtu biex jitgħallem jibża mill-mulej Alla tiegħu billi ħares il-kliem kollu ta' din liġi u jagħmel dawn il-kmandamenti kollha biex ma tintrafax qalbu fuq ħutu biex ma joħroġ barra mill-kmandamenti li tajtu u jilwi mill-lemin jew max-xelluk biex żmien twil idum fuq is-saltna tiegħu u wliedu f'nofs Iżrael. Dana huwa il-passaġġ li ħan nitkellmu fuq issa fil-programm li jmiss. Għalhekk inħeġġiġkom sabiex sakemm niġu biex nirrekordjaw u ntellaw it-tielet programm f'din is-sensiela, aqraw il-ktieb tad-Deuteronomju kapitlu 17 minn versi 14 sa 20. Għax ser niftħu fuq dan il-passaġġ u ħankomplu nitkellmu anke fuq skritturi oħra biex inkomplu nagħtu prova ta' kemm il-kelma t'Alla, it-Torah, il-liġi t'Alla, l-ewwel 5 kotba ta' Mosè huma importanti f'ħajjitna sabiex nkunu nistgħu nimxu fit-triq li fiha jridna nimxu il-mulej. Ftakru x'qed ngħidu ħbib tiegħi. Jekk l-Ispirtu Santu huwa il-gwida tagħna, it-Torah hija il-boxla li fuqha rridu nimxu. Bħalma dejjem ngħidilkom ħbib tiegħi qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub fuq il-kelma ta' Alla. Studjawha għalikom, isimgħu verżjonijiet differenti, talmu ddixxernu min għandu raġun u min m'għandux. Sakemm naslu biex narawkom fi programm ieħor, ħbib tiegħi f'isem sħabi ta' Malta Messjanika intikom it-tislijiet, Shalom.